Il-ġraja tal-konvoj ta' Santa Marija ilha ssaħħar lil Maltin sa mill-1942, żmien fejn gżiritna kienet maqbuda fl-ikbar konflitt internazzjonali, it-tieni Gwerra Dinjija. Iżda ftit huma dawk li għadhom jiftakru kif il-vapur HMS Ohio, wieħed mill-vapuri tal-konvoj li ġar l-ikel u l-fjuwil lejn Malta, salva lil missiriejithom. Lawrence Attard, patri Dumnikan, rakkuntana l-istorja ta' Tsiwens, bdot li għal xi żmien tilef xogħlu minħabba l-gwerra, iżda li eventwalment spiċċa volontier fuq l-Ohio. Ħafna jistaqsu imma x'irwol seta' kellu bdot Malti fuq vapur ta' dak it-tip. Il-patri spjeganna kif il-kuruna kienet tinkarigom minħabba l-arfin li kellhom tal-portijiet lokali u fejn l-aħjar li josorġu l-vapuri. Il-bdot jew il-pilot huwa il-persuna inkarigata responsabbli mill-vapur meta jidħol fl-ilma territorjali ta' Malta. Il-kaptan jikkmanda l-vapur meta jkun fuq l-ibħra u meta il-vapur jidħol fl-ilmajiet fit-territorju ta' Malta, allura irid jitla' Malti li jkun bdot, pilot, biex tiftemu aħjar, billi da jkun familjari ma' kull rokna tal-portijiet ta' Malta. Dan kien ġest li talab ħafna kuraġġ, għaliex l-Ohio daħal fil-port il-kbir kważi marraq minħabba attakki mill-lassi li ħallew ħafna ħsara. Ħsara li seta' tikkawża diversi mwiet tal-volontira. Niftakru l-vapur kif kien kważi mfarrak, tajjeb, ġifier daqsxejn ta' fjamma seta' tar u jtajjar il-kulħadd miegħu. Tsiju volontarja u blajnuna tal-Madonna u bil-kuraġġ tiegħu irnexxielu jdaħlu fil-port u allura bdiet ħidma lejlu nahar u wara xkuraġġ kellhom ta' il-Maltin biex iħottu. Għalkemm forsi fl-età ta' 6 snin Attard ma setax jifhem x'kienet jiġri eżatt, jiftakar li l-kelma Ohio daħlet fil-vokabularju tal-Maltin minn hemm il-quddiem. Il-kelma Ohio kienet fuq fom kulħadd. Tantu hekk li jien niftakar li sibt biċċa nijama tajta forma ta' vapur u semmejt Ohio biex noqgħod bih. Tifhem. Allura l-isem tal-vapur kien fuq kulħadd. It-tieni Gwerra Dinjija ħallet il-marka tagħha fl-istorja globali u fuq Malta. Fi kliem Attard li forsi huwa wieħed mill-ftit li jitkellmu dwar dan l-avveniment b'emozzjoni, gwerra bħal dik m'għandha ebda ideal u tħalli biss tiġrib. Il-gwerer ma nitkellmux b'ideal għax batejna ħafna, ara kemm għamilna tlifna niesna, ħafna tal-ġenerazzjoni tiegħi tilfu l-proċess ta' edukazzjoni x'laqqas kejl fejn trid tmur. Tifhem? Barra kif qedtlek il-mard u konsegwenzi oħra bħal dawn.